Mark Antony Sammut mistenni jinħatar President tal-Kunsill Ġenerali kif kien l-uniku persuna illi tefa' ismu sabiex tintela din il-kariga. Kariga li qabel kienet fdata fidejn Ċensu Galja. Dan kif it-tlieta f'nofsinhar qalqu nomini għal rappreżentanti tal-Kunsill Ġenerali fl-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista b'total ta' 25 nominazzjoni għal 18 il-post fil-Kumitat Eżekuttiv. L-elezzjoni għal membri tal-Kumitat Eżekuttiv se ssir il-ġimgħa 16 u s-sibt 17 ta' Lulju. Fis-6 ġranet issir ukoll elezzjoni għal President tal-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista fejn f'dan il-każ elezzjoni tkun dik ta' konferma. L-elezzjoni għal membri tal-Kumitat Eżekuttiv tikkonsisti f'erba' listi, waħda bl-ismijiet taż-żgħażagħ, waħda tal-Awċin, lista tan-nisa u lista oħra tal-irġiel. Skont l-Istatut tal-Partit Nazzjonalista jridu jiġu eletti 4 żgħażagħ, 2 Awċin, 6 nisa u 6 irġiel. Nominazzjonijiet għall-lista taż-żgħażagħ daħlu 4 u għalhekk jiġu eletti awtomatikament. Dawn huma Alexander Borg, Bernice Teresa Bonello, Charlene Camilleri u Alexander Jacobson. Nominazzjonijiet għall-lista tal-Awċin daħlu 2 u għaldaqstant eletti awtomatikament huma Beppe Galli u Marija Viktorja Tewma. L-elezzjonijiet se jsiru fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista il-ġimgħa 16 ta' Lulju mill-5 sad-9 u s-sibt 17 ta' Lulju mid-9 filgħodu sas-sija. F'għawdex il-votazzjoni ssir fis-Sub Headquarters tal-Partit Nazzjonalista f'Tasannat il-ġimgħa 16 ta' Lulju mill-5 sad-9 ta' filgħaxija u s-sibt 17 ta' Lulju mid-9 sa 11. Intant is-sibt filgħaxija jingħata bidu għall-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista bit-tema Nemmnu fik fiduċja f'Malta. Kunsill li se jkun mifrux fuq ġimgħa. Il-ftuħ se jsir ir-raba' ta' għawdex u fost dawk li se jagħmlu l-intervent tagħhom hemm is-Segretarju Ġenerali Francis Samit Dimek filwaqt li l-Kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg se jkun qed jagħlaq l-ewwel sessjoni.